L-Uffiċċju tal-Arbitru għas-Servizzi Finanzjarji ippubblika r-rapport annwali tiegħu bix-xogħol li sar tul is-sena li għaddiet. Dan ġie ppreżentat lill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana u mqiegħed fuq il-mejda tal-Parlament nhar 12 ta' Lulju. Ir-rapport annwali juri kif fis-sena diffiċli karatterizzata mill-pandemija li laqtet lid-dinja dan l-uffiċċju xorta waħda għen mal-5,000 ruħ. L-Arbitru għas-Servizzi Finanzjarji Rieno Borg spjega kif din kienet sena diffiċli iżda li permezz ta' prattiċi li diġà kellhom għal każijiet ta' persuni barra mill-pajjiż, ix-xogħol se tibqa' għaddej fi żmien il-pandemija. Din is-sena naħseb biżna b'mod totali l-5,000 klient li qdejna. U bħala deċiżjoni din is-sena wkoll deċiżjoni formali li nagħti bħala arbitru se naqbżu wkoll nittama l-500 deċiżjoni. Spjega wkoll kif matul is-sena 2020 l-arbitru ħa 125 deċiżjoni. Ir-rapport jinkludi fih deċiżjoni dwar każ li jagħmlu 39 persuna separata kontra l-istess provditur tas-servizz li kien qed jamministra l-pensjoni tagħhom. L-arbitru spjega wkoll x'tip ta' ilmenti kollu jiddeċiedi dwarhom ta' kull sena. Ilmenti jvarjaw ħafna u ikopru il-qasam tas-servizzi finanzjarji kollha bħal huma l-banek, l-assigurazzjoni, l-investimenti u issa wkoll qed ikollna numru mhux ħażin ta' pensjonijiet privati. Ir-rapport annwali wera wkoll kif matul is-sena li għaddiet ġew ippreżentati 145 każ formali ġdid li tfisser żieda ta' 32% fuq is-sena ta' qabel.